Persuna li kienet ġejja Malta minn Tunes fuq titira tal-Air Malta KM 111 ħasset sintomi tal-Ebola u għalhekk inbeda eżerċizzju bilan li l-mara tittieħed tal-kura mingħajr ma jkunu milquta persuni oħra. Anke għaliex ftit tal-ġimgħat qabel kienet is-Sierra Leone. Dan kien ix-xenarju ta' każ fittizju fi proċess ta' simulazzjoni li sar fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta it-tlieta filgħodu. Peress il-mara ħasset sintomi mhux tas-soltu, il-ħaddiema fuq l-ajruplan mal-ewwel avżaw il-kontrolluri tal-ajru. Dawn tal-aħħar ikkuntattjaw lid-dipartiment magħruf bħala l-Port Health fejn tobba speċjalizzati analizzaw kemm huwa gravi l-każ. Wara li dawn ikkonfermaw li l-każ huwa wieħed serju, il-ħaddiema mid-Dipartiment tas-Saħħa fl-imkiema tal-Port Health marru fuq il-post. Michael Spiteri, wieħed mit-tobba tal-emerġenza, spjega l-proċess li sar fuq l-ajruplan f'dan il-proċess fittizju. Minn hemmhekk il-Dipartiment tal-Emerġenza fih dan l-Isptar Mater Dei bit-tim tal-ambulanza tiegħu tim speċjalizzat li jittella fuq l-ajruplan li bes il-bis protettiv apposta jagħmel assessment kliniku tal-pazjent u l-pazjent mbagħad jinħareġ b'mod sigur għal fuq ambulanza li ġiet upgraded apposta biex titrasporta dat tip ta' pazjenti fejn minn hemmhekk ittieħed b'mod sigur lejn l-Isptar Mater Dei. Kif wieħed jista' jimmaġina l-proċess kien wieħed metikolus u li jieħu l-ħin. Xhieda ta' dan kienet l-atmosfera fuq ir-runway tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Spiteri spjega xi jsir mill-bqija tal-passiġġieri li jkun hemm fuq it-titira. Hemm gwidi guidelines internazzjonali li jgħidu li ma passiġġieri jew li ma persuni ġew f'kuntatt mal-pazjenti tqisu bħala high risk jew low risk u minn hemmhekk tieħed deċiżjoni x'tip ta' monitoraġġ għandhom bżonn il-pazjenti jew il-passiġġieri. Fil-maġġoranza kbira tagħhom dawn jingħataw il-pariri neċessarji u jistgħu jkomplu b'ħajjithom u il-Public Health ikomplu jimmonitorjaw dawn il-pazjenti biex ikunu ċerti li ħadd minnhom ma jiżviluppax komplikazzjonijiet. Wara li l-pazjenta nħarġet mill-ajruplan hija tpoġġiet fl-isolation stretcher biex naqset il-possibilità ta' kontaminazzjoni, tim ieħor kien lest barra biex jiddikkontamina l-istretcher u anke minn fejn għaddiet il-pazjenta. L-uffiċjali tad-Dipartiment tas-Saħħa qalu li l-mod kif mexa l-proċess wara li f'każ li vera jinqala l-każ, l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta huwa mħejji sew.